Studju dwar kif kull lokalità f'Malta qed tiżviluppa, pjan għat-traffiku, ambjent iktar nadif u sigurtà fit-toroq. Dawn huma biss uħud mill-proposti li l-Partit Nazzjonalista qed joffri għal kunsilli lokali e kif dawn il-jiem tqassam programm elettorali għal kull lokalità f'pajjiżna bi proposti li jiġu mwettqa f'5 snin. Charles Bonello spjega li l-Partit Nazzjonalista se jkun qed iħejji studju dwar kif kull lokalità tkun qed tiżviluppa biex bekk ikun hemm soluzzjonijiet għal problemi ta' traffiku u l-ambjent li ħadqa ta' ħarta f'dawn l-aħħar snin. Il-Partit Nazzjonalista se jkun qed jaħdem ukoll biex ikun hemm iktar sigurtà fil-lokalitajiet. Dan apparti li semma kif bosta bankini qed isiru b'mod li lanqas ikunu jistgħu jimxu fuqhom l-anzjani jew nies bil-pushers. Kunsilli lokali, il-kunsillieri lokali irridu jkunu il-bennejja tal-komunità. U meta ngħid bennejja tal-komunità, jiġifieri fil-qasam ambjentali, fil-qasam tal-wirt storiku, fil-qasam kulturali, fil-qasam tal-ħarsin tal-annimali, fil-qasam tal-integrazzjoni, f'kull ħaġa. Jiġifieri u b'dan il-mod aħna irridu nibnu il-komunità tagħna. Il-President tal-Kunsillieri Nazzjonalisti spjega wkoll li l-Kunsill Lokali għandhom ikunu ta' appoġġ għal dawk ir-residenti li jieħdu l-inizjattiva waqt li l-Gvern irid jagħti l-inċentivi biex il-kunsillieri jagħmlu aktar għal kunsilli lokali. Spjega wkoll li Partit Nazzjonalista qed joffri kandidati ta' integrità. Sindki u l-kunsillieri tagħna kemm eletti u kemm dawk li se jiġu eletti, aħna ninsistu ħafna fuq l-integrità u s-serjetà. U f'dawn il-5 snin se nkunu qegħdin inkomplu nirsistu u ninsistu li l-sindki tagħna u l-kunsillieri tagħna anke permezz tal-kodiċi ta' etika illi għandhom ikomplu ikunu nies ta' integrità u ta' serjetà u li jaħdmu fl-aħjar interess tal-lokalità. Charles Bonello li huwa wkoll il-minority leader tal-Fgura spjega li l-Partit Nazzjonalista jrid li l-kunsilli lokali ikunu awtonomi mill-Gvern e kif saħaq li hemm bżonn li jieqaf l-intħil tal-Gvern. Il-kunsilli lokali għandu jkollhom ukoll fond dirett biex bekk is-sindku u l-kunsilliera jkollhom iktar responsabbiltà. Intantu f'dan l-istess programm Trevor Fenech f'isem il-Partit Laburista ma wieġibx jekk il-kunsilli lokali għandhomx ikollhom iżjed saħħa u responsabbiltajiet.